Said Salem Al-Zaba ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal sentejn wara li ammetta li kaġuna ġieħi gravi li kun tistabli tal-pulizija u għeddet surġent waqt inċident li seħħ fit-triq fl-Erdelif Birkirkara. Il-każ seħħ fit-30 ta' Marzu tal-2024 meta l-pulizija kienet issejħet fil-post minħabba rapporti li raġel kienet jagħmel storbju b'martel fidu viċin il-Butterfly Diner. Meta l-pulizija pruvaw jikkalmaw u rrifjuta li jikkooperaw bida jirreżisti l-arrest u refa' jdejh fuq il-pulizija u l-inċident seħħ quddiem li jgħidu li kienu minuri ħafna billi kull attakk fuq uffiċjal pubbliċi, speċjalment fuq membri tal-korp tal-pulizija, huwa intollerabbli u għandu jiġi kundannat b'mod ċar. Madankollu waqt il-proċeduri ġie ppreżentat ukoll rapport mediku dwar il-kundizzjoni mentali tal-akkużat li kien ma baqax jieħu l-mediċina meħtieġa fi żmien li seħħet l-aggressjoni. Il-qorti nnotat li minn dak iż-żmien l-hawn Al-Zaba reġa' beda jieħu trattament mediku u ma reġax kisser dufreħ mal-liġi, b'referenza l-istabilità tiegħu fil-preżent u l-fatt li qed jgħix ħajja tranquilla mal-familja tiegħu, il-qorti ddeċidiet li ma timponix pena ta' ħabs effettiva.